Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Tal-boħra l-inkjesta maġisterjali minn Jason Azzopardi din id-darba fil-konfront tal-Ministru Silvio Xkembri ma ġietx milquha. Dan f'digriet mill-Maġistrat Inkwirenti Antwana Ġus Bonnici fl-atti tal-inkjesta dwar ir-rikors urġenti li kien fetaħ l-avukat tal-Aqda Repubblikan nnifsu fl-aħħar jiem tas-sena li għaddiet. It-talba l-inkjesta li daħħal Jason Azzopardi u lillum ħareġ li ma ntlaqatx i waħda minn sensiela li inkludi talba oħra l-inkjesta fil-konfront tal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella u li wkoll fl-aħħar ġimgħat ma ntlaqatx mill-qorti. Fid-digriet tiegħu il-Maġistrat Inkwirenti nnota kif Jason Azzopardi preżenta rikors ġuramentat fejn jiddikjara elenku ta' fatti magħrufin minnu, imma immedjatament wara beda billi jiddikjara dak li jura u qara fuq pjattaformi online u jiċċita 16 artiklu tal-Aħbarijiet ta' Malta. Fost dawn l-artikli kien hemm dawk ippubblikati mix-Shift News, Newsbook u Times of Malta bejn l-2022 u l-2024. Fil-fatt kien hawn stess li l-Maġistrat innota kif din is-sitwazzjoni id-denunzjat jiġifieri Jason Azzopardi għalli jaf bil-fatti hu stess meta eżatt wara beda jikkwota artikli tal-ġurnali. Meta imbagħad il-Maġistrat qara l-artikli kwotati minn Jason Azzopardi fir-rikors ġuramentat li jagħmel, wasal għal konklużjoni li dawn l-artikli ġurnalistiċi m'għandhomx il-forma ta' denunzja li titlob il-liġi. Fit-tmiem id-digriet tiegħu fejn ċaħat it-talba għall-inkjesta maġisterjali fil-konfront tal-Ministru Silvio Xkembri, il-Maġistrat temm jgħid ukoll li mhijiex prassi tajba li investigazzjoni tieħu forma ta' diskussjoni pubblika. Dan wara li l-istess Ministru nnota kif Azzopardi żvela fil-medja li resaq rikors għal ftuħ ta' inkjesta maġisterjali fil-konfront tiegħu. Din kienet it-tieni talba l-inkjesta maġisterjali li għamel dan l-aħħar Jason Azzopardi u ma ntlaqgħux. L-abuż faċċat ta' din l-Għodda tal-Ġustizzja biex tħammeġ persuni innoċenti minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista kien wieħed minn raġunijiet ewlenin għaliex il-Gvern ħabbar ir-riforma fil-proċess tal-inkjesti maġisterjali. Riforma li l-Partit Nazzjonalista ħareġ kontrija bis-saħħa. Fil-fatt ir-riforma tindirizza dan l-abuż li kompla joħroġ ċar fid-digriet brabta mat-talba ta' inkjesta maġisterjali fil-konfront tal-Ministru Silvio Xkembri. Digriet li jinnota l-grad ta' prova li għandu jitressaq fil-konfront tal-persuna suġġetta għall-investigazzjoni u li riforma introdotta mill-Gvern se tkun qed tara li tinkorporhom fliġi. Sa dan it-tant fuq il-medja soċjali l-Ministru Xkembri laqab sodisfazzjoni d-digriet tal-Maġistrat u tenna li dan jikkonferma dak li dejjem sostna, jiġifieri li minn dak kollu li qal Azzopardi ma kien hemm xejn. Sostna li biex fl-aħħar wasal f'dan il-punt kellu jgħaddi minn martirju personali li beda f'lejliet l-ewwel tas-sena. U ringrazzja lil dawk kollha li emnu fih fosthom martu u tfal tagħhom li dejjem baqgħu sodi minkejja kollox. Min-naħa l-oħra bl-istess mod kif fit-8 ta' Jannar Jason Azzopardi mar jippopa sidru fuq in-net. Fl-istess ġurnata li nqabad li kien gideb kontra s-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol, l-istess għamel l-erba' filgħaxija stess, xi ħaġa li ftaħar biha fuq Facebook ukoll.